Fi kliem Jason Mikallef, il-Labor jeħtieġ jerġa' introduċi l-irwol ta' Segretarju Ġenerali u jtajjar il-Kap Eżekuttiv dan għaliex il-Partit Laburista ilu 16 sena sħaħ ma jagħmel tiġdid intern. Hekk stqarr Jason Mikallef fuq Facebook fejn spjega biċ-ċar kif l-2009 kienu tajrulu rasu meta kien hemm persuna mhux fl-amministrazzjoni tal-Labor illi żied bil-kbir l-intħil tiegħu fuq id-deċiżjonijiet interni tal-Partit Laburista. Mikallef spjega kif dak iż-żmien kien jidher ċar l-involviment fejn ma kien suppost tal-Kap Eżekuttiv illi beda jindaħal fuq ix-xogħol tiegħu bħala Segretarju Ġenerali sakemm lejn l-aħħar tal-2009 fuq proposta ta' tmexxija tal-partit l-Eżekuttiv kien ivvota favur illi titneħħa darba dejjem il-kariga ta' Segretarju Ġenerali. Iżda llum Jason Mikallef qed jitkellem bla tlaqliq il-kariga ta' Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista m'għadix tagħmel sens, kariga li preżentament hija okkupata minn Rendolf De Battista li jinsab fil-mira tal-attakki kontinwi tal-klikka ta' Joseph Muscat fosthom anke attakki min-naħa ta' Neville Gafà. U skont Jason Mikallef, il-kariga ta' Kap Eżekuttiv dejjem ġabet magħha konflitti żejda fil-partit. Dan huwa l-akbar nuqqas li għandu bħalissa l-Partit Laburista kienet ilha ġejja u tinħassew fl-eruq tal-Partit Laburista. Min jgħid mod ieħor m'għandux il-polz tal-eruq tal-partit, stqarr Mikallef fuq il-midja soċjali. Jason Mikallef jitkellem dwar in-nuqqasijiet kbar fl-istrutturi interni tal-partit u n-nuqqas ta' elezzjonijiet u nies biex joħorġu għal-kumitati tal-partit spiċċat regola ġenerali. Blek Segretarju Ġenerali ddikjara li telaq l-entużjażmu minn fost il-membri u l-attivisti tal-Partit Laburista.